Antonello bene servilkom u jagħtikom merħba għal programm numru 141 mis-sensiela, anzi 142 mis-sensiela Botta u Risposta. L-ewwel programm għall-istaġun 2026-27 wara sajf fejn tista' tgħid konna ftit kwieti il-magna tax-xandir tal-Kamra Sportiva sta terġa' tibda full blast bil-diversi programmi li ser ikollna matul l-istaġun tal-futbol għal illum ser nitkellmu fuq il-Formula 1 u għal dan il-għan qabel xejn miegħi għandi żewġ sinjuri li fis-sajf tawna biċċa xogħol impeccabbli li minna wkoll nixtieq pubblikament nirringrazzjahom fejn żammewna aġġornati fuq dak kollu li ġara fit-tazza tad-dinja nirreferi għal Wayne Micallef u Andrew Zarp l-ewwel nett proset u grazzi tal-programmi li tennajtu matul is-sajf. Nimmaġina li xorta sibtu ħin biex tgawdu s-sajf kif intom. L-għonet nsellimlek Antonello bħas-soltu grazzi tal-istedina kif ħaterġa tibda staġun ieħor ta' programmi ta' Botta u Risposta kif u illum ħatibda bit-tema tal-Formula 1. Ninsab tajjeb intamani anke intom l-għonet nsellem l-segwaċi kollha li jaqraw il-programm u nittama li kollha tinsabu tajbin. Wayne. Naħatir, zaħt il-salam il-kulħat. Kenna sajf ta' dinja interessanti ħafna. Ringrazzjak Antonella tal-opportunità li rġajt fdajtni bil-programm Zona Mondjali. Issa illum kemm xejn differenti kif qed niddiskutu fuq il-Formula 1 xek. Eżattament, l-ura ħanajtu hekk għal kif jgħidu li Italjan id-Dipartiment di Kompetenza. Biss apparti Wayne u Andrew illejla magħna għandna wkoll l-amministratur tal-paġna Formula 1 Malta partitaru tal-Ferrari f'qegħdin naraw Clinton Kutajjar, Clinton insellimlek. Nispera li anki inti wkoll kellek l-opportunità li tgawdi s-sajf titixgħal il-mikrofonu. Ekku, nsellem il-kulħadd segwaċi ta' dal-programm ħajkun bħalissa bejn il-break tal-ewwel ħaf u t-tieni ħaf tal-Formula 1 u mument tajjeb biex nagħmlu summary ta' x'ġara u x'qed nistennew ukoll għal daw it-tlielaq li ġejjin tat-tieni nofs tal-kampjonat. Eżattament, infakarkom ukoll kull min jixtieq jgħid tiegħu fuq dak kollu qegħdin niddiskutu qegħdin live għall-sezzjoni tal-kummenti miftuħa idħlu għejdu tagħkom u interaġixxu wkoll fid-diskussjoni. Mela, qabel ma nibdew bħas-soltu nagħtu ħarsa lejn iż-żewġ klassifiċi biex naraw is-sitwazzjoni kurrenti kif inhi grafiċi kompletament ġodda kif sejrin taraw din is-sena għal Botta u Risposta, nisperaw ukoll dan il-grafiċi jogħġbukom. Mela l-klassifika twali tara lil Andrea Kimi Antonelli l-ewwel 219 punt, Sir Lewis Hamilton 169, George Russell 160, Charles Leclerc 138, Lando Norris 128, Max Verstappen 109, Oscar Piastri 92, u mbagħad għandna l-kumplament tas-sewwieqa Ħaġar 68, Lawson 43, Gasly 42, Lindblad 23, Colapinto 19, Bierman 18, Bortoleto 10, Sainz 6, Albon 5, Ocon, Hülkenberg u Alonso jalqu l-gradwatorja. Min-naħa l-oħra l-klassifika tal-kostrutturi Mercedes 358, Ferrari 287, McLaren 195 u il-kumplament tal-klassifika Red Bull 151, Alpine u Racing Bulls 61, Haas 21, Williams 11, Audi 10, Aston Martin 1 u jalqu il-Cadillac mingħajr ebda punt. Mela, xtaqt li nħu naqra round, issa li qrajna żewġ klassifiċi. Fuq din l-ewwel parti tal-istaġun issa b'mod ġenerali qabel ma nibdew daħlin fit-temi minant il-panel. Andrew, tista' tibda inti Wayne u jala Clint. Għalissa just ġenerali round-up qabel ma nidħlu fit-temi fiktar dettalji. Mela, kellna s'issa 11 tellieqa, naħseb staġun interessanti għal diversi raġunijiet. Naħseb minħabba li kienu ovvjament regolamenti ġodda
u b'magna ġdida speċjalment minħabba li kważi qegħdin even split bej combustion engine u electric, rajna sfidi speċjalment hemmhekk fejn jitlu l-magni deployment u dal-fatturi. Kienet staġun daqsxejn b'ritmu stramp biex inkunu għedna kollox, bdejna b3 titliela imbagħad għamilna waqfa ta' 5 ġimgħat bla ma kien mistenni minħabba s-sitwazzjoni li tinsab fiha tista' tgħid l-Lvant nofsani, u mbagħad kellna ħafna tliela fuq xulxin. Waħda f'waħda tista' tgħid sakemm wasalna għal waqfa tas-sajf. Jiġifieri kienet staġun naħseb tliela interessanti overall, u wieħed ikollu jgħid li more or less kellna 4 rebbieħa differenti fejn jidħol sewwieqa, anzi skużani 5, minn daqshekk naħseb staġun interessanti ħafna u interessanti t-telliqa tad-development fil-bidu bdew naħseb kienet ovvja li l-Mercedes kellhom vantaġġ ħanajtek fuq l-oħrajn, mentri f'dan aħħar tliela kien hemm diversi kompetituri oħra biex ngħidlek sfidaw għar-rebħiet, ħanajda u ħadu xi rebħiet ukoll. Naħseb interessanti naraw x'ħajġri fit-tieni parti hu. Wayne. Jien minn ħatijaj naħseb naqbel ħafna ma' li qal Andrew, l-iktar interessanti naħseb ikolli ngħid hija development war, so-called development war. Ovvjament meta jkollok regolamenti ġodda inti ħadd inbidillek il-pecking order fil-klassifika. Naturalment l-ewwel 400 baqgħu l-aqwa 400, il-McLaren, Red Bull, Ferrari u Mercedes. Però forsi li rajt interessanti minkejja għalmenu jien li jisu bil-mod il-mod il-gap bejn l-R team u l-aqwa team jisu dejjem qed jonqos. Inti normali kull meta jkollok regulation change ikollok differenza fil-gaps fil-karozzi u mbagħad iktar kemm jgħaddu snin il-karozzi ġibtar viċin xulxin parma s-sena li għaddit kien hemm drabi fejn Q3 kienu separati f'9 sekonda biss pereżempju. Din is-sena għandna distakki bejn it-timijiet stess li ma tal-midfield u top teams, però kif qed ngħid dik hija normali fejn jitlu regolamenti ġodda, però kienet interessanti kif rajna xi timijiet speċjalment pereżempju tara Racing Bulls għamlu upgrades tajbin, Aston Martin ukoll se nitlu aktar fihom. Jiġifieri bħala regolamenti kienu interessanti jekk kienux suċċess u lewa dibattitu interessanti xaw min jgħidlek li huma with battery split, rajna forsi kien l-ikbar kontroversja u talking point tal-istaġuni kollha ngħid jiena kien daw ir-regolamenti. Però minkejja il-ħażin kollu li jedna fuqhom xorta waħda naraw tliela interessanti fil-fema tiegħi. Il-kampjonat dis-sena naħseb beda qabel beda l-kampjonat bid-diskussjonijiet li kien hemm il-compression ratio li kellhom il-Mercedes, li mhux suppost, mbagħad neħew, eċetera, eċetera. Allura sa qabel beda l-kampjonat diġà kien hemm ħafna battibekki minn sejjer, il-Ferrari s-soltu kienu jkunu r-rebbieħa tat-testing period, u mbagħad immorru fuq it-trek dejjem jew tielet jew raba'. Allura qiegħda daqsxejn sorpriża kif ovvjament il-Mercedes għandhom rocket, Antonelli huwa tifel li vera jaf x'inhu jagħmel, daħal bil-mentalità l-ġdida fuq il-karozza, allura m'għandux history jew baggage x'irid iġorr tat-tip ta' magni jew setups li kienu qabel, allura iktar frisk, iktar kapaċi adatta u rina biċ-ċar li kapaċi jirbaħ. Kif kemm il-darba ngħidu dal-kampjonat jisu jgħid li hu jista' jitilfu għala Russell stess fil-tieni tal-li għamel għalija u ħadd gost li l-Ferrari qed jattakkaw l-istrateġija b'mod differenti. Altrum mill-ħafna burokrazija kif kienu qabel u dak u jippunta li ieħor jridu nanalizzaw, jridu naraw, jridu ninvestigaw, eċċetera. Qed jieħdu iktar riskju, ovvjament m'hemmx tagħmel iżjed għax is-sedin 19-il sena mingħajr rabta
kemm xufiera u kemm Constructor Championship. U naħseb meta ġie Hamilton mat-tim tal-Ferrari, ovvjament xufier bħal dak bil-paga l-package li ovvjament tħallsu, bil-fors irid it-tim irid jagħti każ tal-input tiegħu x'inkella tkun ġibtu għal xejn. U l-mentalità li għandu Hamilton hija differenti minn dik Taljana ta' wija nippuntaw swaba, eċetera. U għed iktar naħseb hija naħdmu flimkien biex nelbu l-kompetizzjoni. Mela, fuq il-Ferrari ħana nitkellmu iktar tard, ħalli nibdew nitkellmu fuq il-Mercedes. Andrew, ħana l-ewwel kummenti minn għandek. Fejn Antonelli sorprenda Russell id-deluda. L-ewwel kummenti tiegħek fuq dan l-statement. Mela, jiena ma naħsibx neċessarjament issorprenda Antonelli fil-fema tiegħi. Iżda li Russell id-deluda naqbel 100% miegħek. Tan deret ċara fil-bidu tal-istaġun biex ngħidlek li l-Mercedes kellha l-aqwa karozza biex ngħidlek to beat. L-istennejt li Antonelli ikun there or thereabouts. Iżda Russell ma nemmenx li kont qed tistenna l-serba 5 fila, eżempju. Forsi le, u imma naħseb dik iktar tiġi naħseb imma mill-fatt sa ċertu punt li Russell id-deluda iktar milli naħseb tant f'ċertu tliela Russell ma kienx hemm u bela ntoppi tiegħu wkoll biex ngħidu kollox. Li attwalment isek rebaħhom naqa' by default ċertu tliela biex ngħidlek Antonelli li dak il-5 fila kien hemm xi tnej waqgħu f'saqajh biex ngħidlek. Naħseb li innotajt differenza bejniethom speċjalment. Ovvjament tgħin li għandhom l-aqwa karozza, iżda Antonelli għandu tire management spettakolari ħafna, rajna dis-sena fil-fema tiegħi. Speċjalment meta tqabbel ma' Russell naħseb kien wieħed mill-ikbar fatturi li hemm għad-differentiation bejn iż-żewġ sewwieqa għalfejn ta' biex sissa waslu fejn qegħdin sissa, ħanajda hekk. Naħseb dik kienet waħda mill-fatturi fil-fema tiegħi li Antonelli naħseb jekk trittajt issorprendini kienet naħseb it-tire management tiegħu speċjalment rebaħ ħafna tliela fejn sa ċertu punt kien minn taħt fihom dis-sena. Nista' nsemmi naf li inti Japan, Miami, anke sa ċertu punt Belgium. Jiġifieri naħseb dik l-istorja. Wayne, naf li inti fent Antonelli ħan nisma' naqra tiegħek fuqha di. Qabel ma naqbżu ftit fuq Russell. Le, naħseb Antonelli brilla u jien naħseb ma nabix perfettament mendru li ma kienx sorpriża. Stennejtu li ħa jagħti taqtija lil Russell imma il-fatt li qiegħed daqshekk komdu fuq quddiem wara 11 tellieqa ma naħsibx li kont nistennija, kont nistenna Fair enough. li għalmenu Russell ikun within 20 points, mhux daqshekk lura, u terġa' fit-tieni post fil-klassifika mhux Russell hemm. Lewis Hamilton tal-Ferrari li hija ferm iktar mhix karozza tajba daqs il-Mercedes u. F'sena li kellha tkun is-sena ta' Russell. Eżatt, u ħafna għajut ta' Russell. Jieħammur lura l-Awstralja fejn Russell kien qal fuq Team Radio, I love this engine, I love this car. Kien isu l-ġenna. Fast forward 3 races u jisu mitluf. Dal-aħħar jisu wara ejja ngħidu jisu wara Silverstone Belgium reġa' sab naqa' saqaħ imma kien hemm drabi. Pereżempju ħanieħdu id-DNF li kellu Belgium naħseb. Le, sorry, fejn ġi klassifikat fi il-post Antonelli għax kellu problema fil-karozza. Spanja. Jo, u kellu Silverstone. Abbal penalità wkoll. Qed isemmi Silverstone u ħansemmi wkoll Spanja mhux eżempju ħażin.
ġiex titlila fejn Russell qisu gwadanja l-punti fuq Antonelli. Imma l-unika raġun li gwadanja punti fuq Antonelli għax kellu L-sfortuna. għax kellu l-sfortuna. Allura mbagħad għalkemm naqbilx miegħek Andrew fuq semmejt l-Antonelli mhix sorpriża, ħanaqbel perfettament miegħek li Russell kompletament iddiżappunt dal-istaġun. Qisu kollox kien mistenni għalih huwa sewwieq li jiena vera kont I used to rate him highly, jiġifieri qabel dal-istaġun, però jew ma adattax għar-regolamenti sew xi ħaġa ġara għax mhix normali qed naraw Russell bagħti daqshekk. Jew ma stenniex li Antonelli ħajkun daqshekk b'saħħtu wkoll. Qisu kien għalih qisu il-mentor ħaseb li ħajkun il-mod kif Antonelli ħareġ wara l-ewwel żewġ titlielaq fil-fatt tara l-punti ta' George mill-Ġapan il-qudiem sal-ewwel 5-6 dejjem 12, 17, 8 DNF. Dak hemmhekk kellu streak li kienu 5 titlielaq li jew ma ġabx punti jew ġab punti inqas fil-waqt li Antonelli mbagħad kien ħall 5 streaks li kellu plus l-sprint u daw komplew iżidulu wkoll fil-punti biex ikabbar id-distak. Mhux taħsbu li Russell għandu bżonn jagħmel biex jerġa' jipprova jirkupra l-iżvantaġġ li għandu ma' sieħbu fil-qosor biex irridu nqilbu is-suġġett. Kan jien. Għaddi wejn, ejwa. Forsi jien ma ħsibx li Russell għandu dak il-pure pace li għandu Antonelli, imma jista' juża l-esperjenza tiegħu b'mod makak. Forsi kif għamel Rosberg kontra Hamilton fl-2016, għax jiena Russell ma narax pure pace jista' jirbaħ l-Antonelli. Nerġgħu jilagħbu l-mental games li kienu jilagħbu Hamilton u Nicole. Nħobbu jilagħbuha ħafna dik il-logħba li jrid Antonelli bħalissa għandu pressjoni wkoll fuq li għax he's the next Senna u l-Italjani prattikament qed jagħmlu fuq pedestal jekk ma jirbux il-Ferrari jirbaħ Antonelli l-Italjani jiċċelebraw. Allura dik jaf forsi tkun daqsxejn pressure point fuq Antonelli considering li għadu ta' żgħira wkoll. Iktar ma jagħmlu pressure. U ma rridux ninsew ukoll li l-aħħar ċampjon tad-dinja tas-sewwieqa Taljan li kellna kien ħammorru ħafna lura fi żmien Alberto Ascari fl-1953. Qed ngħidu fil-bidu tal-Formula 1. Mela ħana qilbu naqra fuq il-Ferrari issa. U naħseb jekk kelli ngħid xi ħaġa fuq Russell naħseb li jżomm ruħu dejjem f'pożizzjonijiet fit-tellieqa biex ikun jista' jieħu vantaġġ minn kwalunkwe disfatti li jkollu Antonelli. Ma jaffordjax Russell ikollu tluq bħalma kellu fl-Ungerija pereżempju li kien mar antistolu waqa' lura. Daw l-affarijiet jaf jgħinuh ukoll. Jaqta' daw forsi żbalji żvinturi ma nafx biex ngħidlek. Sewa wis, mela ħana qilbu fuq il-Ferrari anke li x'għandna xi messaġġi li daħlulna fejn xtaqgħu jisimgħu l-opinjoni fuq il-Ferrari. Clinton, kuntent s'issa milli rajt ħanibdew minn hawn. Ovvjament li tkun it-tieni u l-raba' fej konet nistennew għar fil-bidu tal-kampjonat qegħdin pożizzjoni tajjeb ħafna. Considering li hemm 40 punt żewġ DNF sal-Antonelli u jkun laħqu ġifieri qegħdin within reach. Ovvjament ħajġu tracks li huma b'saħħithom għal-Mercedes, jekk naraw Baku jew tlielaq li għandhom straight twal, fatt Baku hija waħda mit-tlielaq li jridu naraw kif il-super clipping issa ħajaħdem.
meta il-batterija daw qegħdin straight ta' 2.2 kilometers f'daqqa waħda jispiċċaw b'nofs il-power tal-magna il-combustion biss. Daw ħajkun it-tieni parti tal-kampjonat mis-silta iktar tittoqgħod hemm jekk tieħu kif qal Andrew wkoll tipprofitta mill-iżbalji ta' ħadd ieħor. Jew magni li jkunu qed jinxtwew jew penalties li l-sewwieqa jridu jibdew lura biex ibidlu l-magna tagħhom. Fil-fatt il-Ferrari semmu xi strateġija li ħajduru għall-magni l-antiki biex kemm jista' jkun ma jibbilgħux penalties ukoll. Daw hemm l-għadwa wkoll ġej li xi penalties ħajkun hemm fuqhom fil-tieni parti tal-kampjonat. Hopefully kif għedna l-ewwel il-Ferrari ikomplu jirriskjaw u jibqgħu hemm fuq quddiem kull opportunità li jkun hemm joħduha. Issa jridu jaraw ukoll kif ħajamlu ġeneralment ikun hemm wara Monza jaraw min ħajkun iktar il-quddiem u jkun hemm il-first u second driver. Li Taf Leclerc poġġet iċċedi il-pożizzjoni antipatika, considering Leclerc. Ekku, fil-fatt li Leclerc iċċedi għal Hamilton jaf tkun daqsxejn diffiċli sakemm ma jkunx team player li jaf li u bil-punti li għandu mussa jilħu u Hamilton ħajqa miex il-qoddim, allura jgħid aħjar nkun team player u nimbotta l-sieħbi tat-tim. Fl-istess ħin il-kampjonat għadu miftuħ ukoll tal-konstrutturi m'hemmx ħafna punti differenza u hemmhekk ikunu jistgħu ovvjament tieni jaf qegħdin viċin. Kif qed naraw McLaren qegħdin lura, Red Bull qegħdin lura wkoll, jiġifieri it-tieni post ngħidu qiegħed within reach li jżommuh. Mhux jitilfuh kif kienu għax qisu r-Red Bull qed jiġġieldu b'driver wieħed. U l-McLaren ukoll, jiġifieri l-Piastri għad punti mezzu klassifika mhux jgħadaq il-qudiem. Allura huwa kif ngħidu għal Mercedes li kampjonat jgħid fidejhom li tilfuh, naħseb il-tieni post jgħid fidej il-Ferrari li tilfuh ukoll. Andrew, qed ibeżżak Hamilton. I mean, sakemm matematikament nara, I guess dejjem hemm dak in-naqra dubju ġo fik, naħseb għal kollox. Imma onestament minix daqshekk nerv. Ejja ngħidu li jekk jirbaħaw il-kampjonat inkun ixxukjat f'dan l-istadju. Jiena konfidenti li Antonelli huwa l-favorit u li ħajamilha fil-fema tiegħi. Amma ovvja dejjem hemm fattur jisgarra l-utelli Antonelli Hamilton jieħu vantaġġ distak jonqos f'saltu dawn l-affarijiet u jiġifieri qatt naħseb inkun arroganti sejjed ngħidlek li imma kieku kellek tajt li taħseb jieħu min naħseb jieħu l-kampjonat tas-sewwieqa f'dan l-istadju, jien għaddi xorta perswas, imma jien xorta aktar perswas li Antonelli ħanajda minn hawn. Jiġifieri naħseb m'għandhomx għalfejn jibżgħu Mercedes jiffokaw triq tagħhom, Antonelli jiffoka fuq kull tellieqa waħda waħda x'jagħmlu, il-bqija m'għandux għalfejn jinkwieta. Hemm limitu ta' x'tista' tikkontrolla wkoll. Sakemm ma jkunx hemm kif ikun hemm kif ġar fil-passat meta Hamilton naqat mal-McLaren rebaħ il-kampjonat fit-tieni sena. Meta naqat mal-Mercedes rebħu fit-tieni sena wkoll. Bħalissa l-Ferraristi qed jitolbu li l-istess pattern jibqa' repetut. Il-kampjonat twil. Il-kampjonat twil. Rajna ġara s-sena li Max Verstappen, wieħed u 90 punt lura, wasalna sa' Abu Dhabi u 3 punti lura kien, Antonello kien bimżar nufsaqaf naħseb sal-aħħar tal-liqa. Imma eżatt fadla ħafna tlila għamal hemm l-sprints ukoll. U naħseb li Hamilton jekk jispiċċa s-sitwazzjoni ta' xi ġalu Verstappen dik tal-qaġa Spanja meta baqa' ħaġa George Russell. Nasab jekk Lewis Hamilton jasab dak l-istat li jkun ftit punti lura jħares l-iżbalji li jagħmel fil-Belġium u ġewwa l-Ungerija dawk it-time penalties. Jaf naqra punti l-emmolaw
jiswew. Naħseb jekk Hamilton vera jissir ta' dal-kampjonat irid jaqta' daw ir-rookie errors li ma tantx jistennihom minn għandu. Apparti dawk ġiex żbali li tiġu f'moħħi l-bqija sa' vera sew minn naħa tiegħi vera kontent li qed nerġa' nara Hamilton mhux ħajflaqwa tiegħu ma nerġa' naraw fil-forma u dik it-taliqa ġo Spanja kemm minix Ferrarist qabad bil-Bart nara fuq top step tal-podium. Fil-fatt Hamilton għandu abbonament mal-penalties ma' kull tellieqa dejjem għandu subscription. 5 seconds Ħassani mhux subscription kull futboli. Vera, xanket Silverstone, bella penalty, u Silverstone naħseb Ferrari, ironikament għamlu żball, għatajt li wara kulħadd bravu fija di, meta daħlu fl-aħħar tat-teli għaw spiċċaw ramew l-uttini post. Jiġifieri. Ma ntihomx tort il-Ferrari jippruvaw, kienet deċiżjoni stramba ngħid il-verità. Jiena ħankun onest, ma konx sorpris li spiċċat taħt is-safety car dik it-tellieqa, kont naf li ma tantx kien fadal laps u allura qed kienet taqxej weird, ħanajtek. U kif suppost kellha tispiċċa għax inti wara li l-karozzi jilleppjaw għandek lepp oħra. Segwew il-proċeduri kollha. Daqshekk ma kienx. Ma segwewix kienu f'Jas Marina fil-finali meta kien hemm Hamilton mal. Ħadd li minħalli Clinton għax kont se ngħidilek fil-fatt naħseb li kien hemm ċertu tellieqa fejn kellha tintuża dik. Ma naħsibx Clinton biex inkunu onesti, ma naħsibx li ddejjaqt li ma ntużax f'Jas Marina. Il-maġġoranza naħseb tas-supporters tal-Ferrari kienu kulħadd ma' Max, salva rekord ta' Schumacher. Lek tarax qed tara li xi ħadd kienet missilta ħafna bħala tellieqa anke ġew indaqs punti dakinhar biex jitlu għall-kampjonat niftakar kont x'imkien barra niġri biex imur nara t-tellieqa għax kienet ħatkun tellieqa tajba. Fil-fatt qed semmejna l-Max is-sena l-oħra li ġej 3 punti biss jew tnejn differenza ġejjin fuq Max. Li kont se ngħid huwa wkoll wejn diġà ċenna. Barcellona naħseb kienet rebħa popolari dis-sena għaliex naħseb ħafna kienu dawk id-dilettanti tal-Formula Wieħed illi ħadu pjaċir ukoll li raw lil Sir Lewis jirbaħ din it-tellieqa li naħseb ħanejdu hekk kien tiftaħlu triq lejn forsi dik l-isfida li jirbaħ il-kampjonat qabel xejn sellem il-Renato Vella li qed jibgħatilna xi messaġġi qegħdin niġbuhom waqt il-programm Renato illi din is-sena se tkunu qegħdin taraw b'mod konsistenti jekk kif ftit tal-ġranet ilu ħabbarna illi ingħaqad mat-tim tagħna. Mela, McLaren u Red Bull niddiskutu naqra lilhom u l-ambizzjonijiet li dawn iż-żewġ timijiet għandhom it-tieni parti tal-istaġun. Mela, Endu, ħanibda bik. Ifhem, sempliċi. Realistikament l-ebda minnhom ħajħu kampjonat minnhom, jiġifieri stija sewi qasija. L-ambizzjoni huwa li ikomplu jgħalqu d-distak biex ikunu f'pożizzjoni li jirbħu tliela. Ovvjament McLaren rajna rebħu l-aħħar tliela ġewwa l-Ungerija, Red Bull s'issa għadhom bla rebħa. McLaren inkun onest għalx naħseb kont ftit, mhux ħanajd diżappuntat, imma naħseb kont sorpriż mela bdejna l-istaġun kienu laqalura kellhom intoppi orajt. U mbagħad sa Miami kienu deru ċar ħadu passi l qudiem. Miami kienu viċin ħafna tar-rebħa, ħankunu onesti. Naħseb waħda mill-iktar missielta kienet ta' din l-istaġun. Rebħi tal-Mercedes, iktar waħda mqansa nazzar dan ngħidlek minnhom kollha. U mbagħad wara Miami qishom ma mxewx il-qudiem li kienet daqsxejn sorpriża fil-fema tiegħi for varying reasons. Issu ma kienx hemm il-form tal-McLaren sakemm ġew l-Ungerija fejn kellhom l-update tal-karozza u deru li għamlu pass kbir il-qudiem.
Issa rridu naraw it-tieni ħaf tal-istaġun għax da l-update u forsi updates oħra kif dejna nsemmu development war qabel tkunu kapaċi wasluhom għalmenu jirbħu tliela mod iktar regolari bis-saħħa tagħhom, ħanajtek kif għamlu fl-Ungerija biex inkun qed kollox, imma aktar bis-saħħa tagħhom u b'mod iktar konsistenti. Mela, wejn Red Bull li kolli nikkommenta għadhom naqra lura u dawn l-affarijiet. Iżda rrid infaħħar il-ħaġar, il-prestazzjonijiet tiegħu dal-istaġun kien konsistenti ħafna across the board u tista' tgħid dis-sena bħala teammate għal Verstappen kien kompetenti ħafna fejn ġabar ħafna punti għat-tim u naħseb kien dak li kienu ilhom ifittxu tant ir-Red Bull. tajjeb wis, wejn kumment il-qosor minn għandek immorru wara reklami. Naħseb il-McLaren għamlu pass qoddim tajjeb fl-Ungerija li ngħidu li kikun ngħid ambizzjoni tal-McLaren Red Bull jisom jekk jiġilhom xi ħaġa Ferrari u Mercedes jipprofittaw minnhom għax-xorta naħseb li qegħdin naqra lura fuq qegħdu maġġoranza ta' trakek. Però hija sorpriża li Max Verstappen wasalna sa 11 it-tariq u għadna ma rajniex jirbaħ waħda. Kien hemm xi problemi ta' reliability fejn tidħol il-magna ġdida tagħhom bil-Ford. Però naħseb it-tnejn li huma ġistemijiet bil-mod il-mod qed jagħmlu avvanzi u qed joqorbu lejn il-Mercedes. Mela, semmura waqfa qasira ta' reklami jibqgħu magħna għaliex issa nismu l-messaġġi min qed jirreklama magħna u mbagħad fit-tieni parti nkomplu niddiskutu timijiet iż-żgħar u affarijiet oħra. Ibqgħu magħna 2 minuti u nerġgħu nkunu lura magħkom. Issa tista' tilab live. Ser tirċievi bonus kif tingħaqad ma' Aebet sa 100% sa 450 euro fuq il-Casino Games. Ingħaqad illum u għajx l-aqwa esperjenza tal-live casino fuq aebet.com. Ilab dejjem b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, Għalma UPS, għandek xi jgħidlek. okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ix-xarem l-oriġinali minant il-kmunet tal-Użas Fuso ġewwa r-Rabat, iż-Żurrieq, San Ġwan, l-Imġar u r-Rabat Għawdex. Franka l-ambjent u franka iktar flus fil-but. Issa tista' tilab live. Ser tirċievi bonus kif tingħaqad ma' Aebet sa 100% sa 450 euro fuq il-Casino Games. Ingħaqad illum u għajx l-aqwa esperjenza tal-live casino fuq aebet.com. Ilab dejjem b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta, l-programm ta' diskussjoni ta' kull nhar ta' tnejn filgħaxija fejn millum sa l-aħħar ta' Mejju sekondi nakkumpanjawkom f'dawn il-programmi ta' diskussjoni u analiżi sportiva. Illejla qegħdin nitkellmu dwar il-Formula 1 ma' Wayne Mikallef mid-Dipartiment tal-Formula 1 tal-Kamra Sportiva u Clinton Kutajjar għandna wkoll il-Endrużar billi ħajna tkun għadha l-waqt
U fakunkom kull min jixtieq jgħid tiegħu fuq dak kollu qegħdin niddiskutu għandna s-sezzjoni tal-kummenti miftuħa, idħlu hemm ejdu tagħkom u interaġixxu magħna. L-Aston Martin l-aġġornament bdew ħażin, però l-aġġornamenti għandhom l-aġġornamenti l-ġodda fl-Ungerija tellgħu fil-klassifika u issa kulħadd qed jistenna dal-famuż upgrade tal-Honda ħanaraw x'se jiġri u x'mhux se jiġri. Kumment minn għandkom jekk temnux illi Fernando Alonso forsi fl-aħħar ħanejt iktar milli Lance Stroll jistgħu jiġġieldu għar-rebħ ta' xi punti għalmenu. Clint. Bħala constructor l-Aston Martin u Stroll, Lawrence Stroll tafa ħafna flus fil-proġett. Jekk bħala shareholders mhumiex se jaraw li ħajkun hemm return on investment fuq dan l-investiment kollu, ovvjament ħajkun hemm il-problemi. Newey ingħaqad tard magħhom, ma kienx hemm biżżejjed żmien biex il-karozza ta' dis-sena ovvjament kienet tkun kollha tiegħu biex kemm jista' jkun id-design, integration mal-magna, chassis, etc. ikun hemm kif suppost. Nafu wkoll li kien hemm vibrations qawwin mument li laq minnhom li qas kienu qed jaħsbu li ħajlestu t-tellieqa. Dal-upgrade li kien hemm fattaraħ upgrades totali dis-sena għamlu xi 19 il-upgrade, 4 minnhom kienu mat-tieni tellieqa jew it-tielet u l-aħħar batch ħarġu 15 il-upgrade f'daqqa. U rajna bi pjaċir ngħid, jiġifieri ħadd pjaċir nara l-Aston Martin jitlu fil-Q2 tal-qualifying ukoll. Fejn qabel kienu mitlufin dejjem 3 sekondi, 4 sekondi wara li jitlu fil-Q2 kienet sorpriża sabiħa li tgħid it-tim qed jerġa' jingrana u għan daqsxejn nifs starja nadifa jngħidulu hekk li tara sewwi għaw anke t-tim jiġġiela tal-inqas fil-midfield altru milli lura mal-Cadillac li għadu tim kif għadu kif beda. Il-Cadillac kienet immur aħjar minnu, kellu opportunità li jieħu punt. Ovvjament Perez ġi dan il-rittirat lura f'Monaco għax kien diġà jkollhom punt compared mal-Aston Martin. Jien naħseb ikunu qed jissiltu mal-ħass ma' dawk il-ħass jew l-Audi dawk ma naħsibx li għadu kmini wisq biex narawhom naħseb jiġġieldu mal-Racing Bulls jew mal-Alpines, personalment. Wayne. Jiddependi x'tagħmel l-upgrade ta' Magna Honda. Għax ġol Ungarija rajnihom fil-kantunieri, rajt jisa Track Delta fil-kantunieri kienu qed iġibu speeds comparable ħafna ma' Racing Bulls u anke aħjar minn tal-Alpine. Jiġifieri bħala chassis u aerodynamics jidhru li tjiebu u they're one of the best in the midfield fejn jidħol bħala chassis u aerodynamics milli rajna fl-Ungerija, però bil-Magna tibatu ħafna qed jitilfu 20 km fis-sija ġol mejs tal-Ungerija għas il-mejs rate twila. Jiġifieri hemmhekk fejn hemm il-maġġoranza tat-telf ta' ħin. Però onestament ninsab ottimist għall-Aston Martin biex jiġbru il-punti fit-tliq li ġejjin għax kien tara fil-bidu tal-istaġun fejn qas setgħu lestu tellieqa, ma setgħux jagħmlu kemm ma sax il-lab. U ġol Ungerija rajnihom qabżu karozza Alpine, qabżu ġixħasis, il-Williams. Alonso nemmen li b'strateġija aħjar kien seta' jiġġieled tal-punti dik it-tellieqa, però żammew ħin twil fuq is-soft tires. Jiġifieri onestament naħseb ninsab ottimist li kapaċi jiġbru punti on a regular basis. Naqas Alonso kapaċi jagħmel kollox jekk ittieħ karozza għalmenu tajba biex tiġġieled il-punti ħajġibulek il-punti żgur. U xtaqt nsemmi wkoll tim ieħor
L-distanna impressin ħafna Andrew, forsi kumment qasir ġis-sentenza fuq ir-Racing Bulls li qegħdin hemm qed tkunu konsistenti ħafna fil-punti. Iva. Le, naħseb kellu staġun sot ħafna u pjuttost konsistenti immens kif qed inti. Racing Bulls, Lindblad issewi wieħed minn naħseb l-uniku rookie li kien hemm dis-sena jekk m'iniex sejjer żball. Iva. Ir-rookie jiena hija wera li huwa kapaċi ħafna minn daqshekk, kellu prestazzjonijiet tajbin, le naħseb overall Racing Bulls kellhom staġun pożittiv ħafna s'issa ħanajtek. Mela, immorru għall-argument li jmiss li huwa s-suq ta' trasferimenti, kif forsi indunajtu dejjem inħobb indeffes dan is-suġġett fl-ewwel fil-programm tas-sajf marbut mal-Formula Wieħed u hawnhekk qed naraw il-grafika tal-sitwazzjoni tal-kuntratti ħanżommu ftit hemmhekk għalissa. Inevitabilment però il-main talking point huwa x'ħajamel Verstappen illi skont il-grafika għandu kuntratt ma' Red Bull sal-2028. Imma ħanisma' tagħkom. Mela, ħanibda jiena. Ovvjament kif qed inti teknikament il-kuntratt jiskadilu sal-2028. Iżda dejjem tal-kuntratti ġifieri mhux ta' Verstappen biss biex nkunu għedniha sħiħa. Jaf ikun hemm ċertu klawżoli li jħalluh jitlaq iktar kmieni skont prestazzjoni tal-karozza u x'naf jiena. Ħadd ma vera jaf intlaħqux il-miri li hemm fil-kuntratt. Jiġifieri għalija nutli ngħidu minn dak l-angolu waqax jew le l-kuntratt. Jiena naħseb xorta li Red Bull li hija on the whole just about upwardly mobile li jgħidlek ma naħsibx li hemm alternattiva aħjar fil-fema tiegħi li hija feasible biex ngħidu kollox alternattiva mhux ġast neċessarjament ta' tax il-Mercedes qegħdin laqgħu qabel Aburem bit-talent kollu li għandu jfisser. Jiġifieri jiena xorta naħseb għalissa jibqa' hemm u xi ħaġa għall kuntrarju tkun sorpriża. Dik il-fema tiegħi fuq Verstappen. Però Wayne, ix-xnijat huma insistenti li jista' jingħaqad mal-McLaren. Jien mhux se nitkellem issa. Wayne. Jiena direct swap ma' Oscar Piastri nara tiġri, ma nafx kemm hija diġà diskutejna hawnna flimkien, Anton ma nafx hekk hijiex favorebbli għal McLaren li Max Verstappen imur ma' dan it-tim għax qisu Lando Norris huwa set bħala number 1 driver. U nemmen li din is-sena tisuq aħjar milli kienet tisuq is-sena li għaddiet fejn rebaħ il-kampjonat, jiġifieri jaf qisu tirrovina naqa' team dynamic, però inti ħajjek ikollok champion bħal Verstappen on the market, diffiċli tgħidu le u x'hekk. Però mbagħad tagħmel ħafna sens jekk tagħmel ħafna sens għal Oscar Piastri li jmur ma' Red Bull. U speċjalment nemmen li Mark Webber li jagħmel ħajtu spiċċa number 2 driver fejn seta' jirbaħ il-kampjonat. Naħseb li Mark Webber żgur qed jikkoraġġixxi l-Oscar Piastri jieħu dak is-siġġu ta' Red Bull. Għax qisu mal-McLaren ma nafx min ixċetek jista' jirbaħ kampjonat magħhom, ma naraħx tiġri jien. Jiena daħalti fil-kredu kull ma ħanajt sentenza waħda. Jiena milli qed nisma' jidher illi it's almost a done deal. Hemmhekk kien iktar xettiku, jiena ma naħsibx personalment. Jiena li that advance jien naħseb ix-xnijat kienu daqsxejn blown out of proportion fil-fema tiegħi. Jiena milli smajt fil-pedok fl-Ungerija nista' ngħidlek Andrew anki minn
Jina kemm li rajt, ħankun onest minn ġurnalisti Eżatt, iktar anke minn xi magħrufin, puntanti- it's more blown out of proportion than it's made out to be. Fil-fema tiegħi, jiġifieri f'dan l-istadju naħseb għadu kmieni ħafna biex wieħed jgħid li it's going to happen, fema tiegħi. Eżatt. Però naħseb naqbel ma' Wayne li jiena xettiku fuq l-abilità ta' Piastri jirbaħ kampjonat mal-McLaren, naħseb iva. Personalment, isni ma naraħħiex tiġri weirdly għal xi raġuni. Jiena li kont se ngħid Andrew, ovvjament jiena kont qiegħed preżenti għal Grand Prix tal-Ungerija, kont ukoll fil-pedok, għal daqstant ċertu affarijiet kont qed nismagħhom jiena wkoll jiena kull ma se ngħid huwa di u ħanaqafaw. Verstappen, kampjonat jaf irabbaħulek, imma tim kapaċi jfarrakulek. Issa naħseb minn fem dis-sentenza, fem ukoll x'inhi l-pożizzjoni tiegħi rigward Verstappen u l-McLaren. Fatt il-movement ta' Max fil-bidu tal-kampjonat kien qed jissema li jmur mal-Mercedes. Mbagħad qed jissema li jmur mal-McLaren u naħseb naqduha mal-performance ta' George fil-bidu tal-kampjonat. George ma kien għadu firma l-extension tal-kontratt. U hemmhekk kienet jipprova jagħmel l-almu tiegħu kollu biex ovvjament jissorprendi l-tim jgħidulhom żommuni għax jien jgħid tajjeb hawnhekk ma naħdem tajjeb mal-Mercedes. Qisu kif imbagħad iffirma hemmhekk il-performance nitlet. Jiġifieri kollox tibda taqqad mbagħad ma' xulxin ma tantx għandu postijiet fejn imur mbagħad laqqas Max mista' tgħidlu imur mal-Williams jew imur mal-ħadd l-unika bib li għatfadallu huwa dak tal-McLaren naħseb. Jiena l-kont se nsaqsik Clinton minnaħa l-oħra nerġgħu nagħtu naqra ħarsa lejn il-grafika. Hemm sewwieq illi l-kuntratt jispiċċalu lis-sena qatt irid jiddeċiedi se jagħmel u tista' tgħid id-deċiżjoni tiegħu taf toħloq domino effect fost it-timijiet iż-żgħar. Qed nirreferi għal Fernando Alonso. Inti x'taħseb Clinton? Jekk jara li lejn l-aħħar tal-kampjonat l-Aston Martin improvjat li qed tiġġieled għax issa 3 snin li ħajużaw l-istess magni, l-istess stili ta' dynamics, etc. Allura din kienet l-ewwel sena bis-sistema l-ġdida kif qegħdin. Jekk jara li qegħdin kapaċi jikkompetu għar-rep, ngħidlek sena oħra Alonso joħodha. Jieħu extension ta' sena oħra. Considering li il-Lance għandu daqsxejn favoritizmu kif taqbad tgħidha, ovvjament jiġi tifel tal-post. Jiġifieri għandek sit li għad sit wieħed biss hemmhekk, allura għandek problema li fejn inti jista' jkollok dem li huwa frisk versus Alonso jitrenja dak id-dem frisk hemmhekk jgħid deadlock li ma jistax. Ma naħseb li jekk considering li Alonso rid jippruvja lilu nnifsu li ma rebaħix mal-McLaren, ma rebaħix mal-Ferrari, jekk jirnexxielu jitilgħu b'Newey u bil-Honda joħorġu setup li ikun rebbi hemmhekk li jkollu rebħa jew tnej, forsi ma jbaħx kampjonat, ma naqas ikun jista' jissiela tar-reb. Ngħidlek hemmhekk naraw Liljon jerġa' joħroġ minn ġol tunnel. U sewwi ieħor tistema' jista' jiċċaqlaq huwa Carlos Sainz. Għalkemm issa rridu naraw naqra fejn u jekk jistax jiċċaqlaq. Jiena naħseb qegħdin f'stadju fejn Isu ħadd ma semma xejn li ħajjiċċaqlaq. Is-soltu jekk ikun hemm ċaqliq bajnaw, diġà jkun kważi tħabbar ċertu ċaqliq. Pereżempju sentejn ilu meta Hamilton mexan mal-Ferrari kienet ilha mħabbra minn frar u d-dominos bdew jaqgħu f'posthom minn hemm. ċerti deċiżjonijiet għandhom jittieħdu issa ma ta' wara kif nidħlu mill-break. Nimmaġina ma isu hemm fil Trump dis-sena tas-suq li is-soltu
dan l-istadju, isu kulħadd ikollu rieħa biex ngħidlek ta' deċiżjonijiet, skużawni, ġraw jew ma ittieħdu jew ma ttieħdux, ħajda hekk, imma issa naqra kaxxa magħluqa qed nara l-affarijiet issa. Pereżempju, jiena naħseb sewwi li jien inqas ma tantx inkonvint ħajibqa' mat-tim tiegħu, u jien ma naħodux bi kbira ma jibqax fil-Formula 1 u Ocon ma ħadd. Ocon jidher li għal-barra iva. Jiġifieri hemm ħafna sakemm attwalment insiru nafu sissa taqta' renewals biex ngħidlek li ħajibqgħu mat-tim rispettiv tagħhom għas-sena d-dieħla għadna ma smajniex. Jiena naħseb id-domino effect jiġri l-Ocon. Għax l-unika li konvinċini, l-unika transfer li qed inkonvinċini jiena hija Sergio Perez għal Malħas. Dik biss. Jien iktar smajt Fornaroli l-żażu. Jiena aktar naħseb Perez, jien Perez mal-ħas. Ħalelek bil-ċambaras li għandu mal-Cadillac, Perez ma sax ħażin, kien jgħid konsistentament jagħmel Valtteri Bottas, kważi spiċċa fil-punti f'Monaco. U jien naħseb li kollox jisu jidher jisu bil-mod kollox qed jippunta li ħajmur mal-ħass Esteban Ocon jisu kważi ċerti li għal-barra vera diżappunta dan l-istaġun. Jiġifieri waqt li jkun hemm dik it-tibdila nagħmel li bil-mod jibdew jaqgħu l-affarijiet. U argument li forsi jista' saħħaħ il-punt tiegħek huwa l-fatt li l-Cadillac iridu b'saħħa kbira jtellgħu lil Colton Herta illi bħalissa qiegħed fil-Formula 2 kemm mhux li qed jimbrilla xi ħafna. Però naħseb li dan ix-xahar jaf ikollna ċertu deċiżjonijiet mill-iktar interessanti. Pereżempju, huwa msemmi għal-ħass, mhux ngħid żgur jew hekk, bl-istess mod huwa msemmi Rafael Camara. Li huwa sewwieq tal-Akkademja tal-Ferrari, jiġifieri isu jidher ċar li Ocon aktarx għal barra minn mal-ħass. Iżda min ħajmur minn floku qatt mhux ċert. Min qed jgħid li Perez forsi jaf imur mal-Williams jekk Carlos Sainz jitlaq. Jiġifieri hemm ħafna dominos tal-istadju li naħseb jekk once li kif isna nissopponu Ocon jiċċaqlaq, naħseb li jibda jkollna idea ftit iktar ċar kif jaqgħu dominos oħra. Dik li għandek bħalissa għadu ma kienx hemm dik id-domino s-soltu bajnaw jekk ikun hemm ċaqliqa isna nkunu nafu xi ħadd ikun ġaħab barra s-sena d-dieħla li ħajimxi bil-tim ieħor. Tista' ta' ma ġratx li tal-suq ta' trasferimenti hekk diffiċli biex wieħed jaqta' sew l-istorja. Fatu aktar lej midfield li jistgħu jiċċaqalqu. Hemm ċertu midfield diġà l-ewwel erba' qisu in-dimejn. Sakemm ma jiċċaqlaqx Verstappen. Ejja ngħidu l-ewwel erba' jekk ikun hemm ċaqliq tkun sorpriża fl-aħħar mill-aħħar. Biex nijat kolla li jen fuq Verstappen jew m'hemmx. Jekk xagħti ċaqlaq minn mal-ewwel erba' sorpriża. Fil-midfield naħseb iktar ikollna l-lob potenzjalment hemmhekk. Mela, immorru għall-item li jmiss fuq l-aġenda. Se niddevjaw ħarira mill-Formula 1, imma huwa l-kumment li nixtieq li niddedikaw ftit minuti fuq. Se ninżlu ftit kategoriji l-isfel. Ser immorru preċiżament fil-kampjonat GB3 għaliex għandna sewwieq Malti illi qiegħed imur tajjeb ħafna, rebaħ tiġrija riċenti ġewwa Silverstone, rebaħa in-rimonta qed nirreferi għal Jacob Micallef. Wejn, naħseb riżultati jekk forsi tuna tagħmel min jaf. Forsi illum qegħdin nissapportjaw McLaren, Ferrari, Antonelli, Mercedes, Williams, min jaf forsi minn quddiem nkun kollha maqudin taħt il-bandiera Maltija bis-saħħa ta' dan iż-żagħżugħ. Sperjamo. Dejjem nieħu gost naraw mhux fil-Formula 1 biss. Dejjem nieħdu gost naraw il-Maltin imorru tajjeb barra minn artna. Aħna bħala supporters ta' Formula 1 iktar u iktar nieħdu gost naraw xi ħadd Malti jmur tajjeb fil-motorsport għax mhuwiex sport li daqshekk
għandna investimenti fih, daskemm forsi nixtiequ. Hija sabiħa vera nawguralu li dan żagħżugħ għad għandu 16 sena biss, jiġifieri qatt fadallu fejn jitieb u jitla' ir-ranks. Jiġifieri nisperaw li xi darba naslu hux. Nsemmu l-Maltin, ġifieri għandna wkoll il-Travis Borch li qiegħed fil-MotoGP Rookie Cup li se tajjeb dis-sena il-bandiera Maltija nieħu pjaċir nara da titla fuq il-podium u f'rep ukoll u naħseb għandu jkun hemm kif qal Wayne għandu jkun hemm iktar support lill individual drivers altru milli just full teams ikun hemm iktar sponsorship bħala individual drivers biex fl-aħħar mill-aħħar dawn huma jiġu supportjati mill-familjari tagħhom jew xi ftit sponsors li jirnexxielhom iġibu wkoll. Jiġifieri jekk ikun hemm iktar support min-naħa tal-gvern lokali hemmhekk it-talent nistgħu nuruh, talent Malti għandna. Ovvjament inti dal-isports jinkludi jirrikjedi ħin li din naraw fil-futbol ukoll fejn jitrenjawlek flaxija u fil-għodu tkunu x-xogħol. Jiġifieri hemmhekk naħseb li dawn l-istilel li qed jitilgħu għax biex xi ħadd ta' Malti qed naraw qiegħed hemmhekk għandna potenzjal kbir. Jiġifieri jekk nippuxjaw mill dat-talenti kemm bis-support tagħna, kemm finanzjarjament naħseb nistgħu nkomplu nżidu il-talenti biex ikun nistgħu nesportawhom barra wkoll. Mela, wasalna lejn l-aħħar tal-programm imma qabel nagħtu ħarsa lejn it-tliela illi qatt fadlilna bl-għenwa tal-grafika fit-23 ta' Wissu mmorru l-Olanda fejn għandna tillaqgħa sprint u mbagħad f'Settembru għandna 3 tiġrijiet fis-6 ta' Settembru fl-Italja, fit-13 ikollna d-debut ta' Trakka ta' Madrid u s-sibt 26 ta' Settembru meta ikollna l-Grand Prix tal-Azerbajġan. Ottubru 3 titla' oħra, fl-4 Ottubru il-Grand Prix tal-Baħrejn li ser isir ġewwa Sepang fil-Malasja, il-ġimgħa ta' wara mmorru Singapore għall-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' sprint illi għandna 25 Ottubru Amerika Austin, l-1 ta' Novembru Messiku, 8 ta' Novembru Brażil, 22 ta' Novembru Las Vegas u mbagħad l-aħħar ġiex tiġrijiet huma suppost skedati għal Qatar u Abu Dhabi imma suġġett għas-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani. Andrew u Clinton, x'inhuma l-previżjonijiet tagħkom għal dawn it-tlielaq li għad fadal? Mela, qabel ma nitkellem fuq hekk, ġistajb ngħidu għax inti semmejt li għandna Qatar u Abu Dhabi, ovvjament subject tas-sitwazzjoni tal-Lvant Nofsani li ma tantx tidher promettenti. Ix-xnija hija li f'każ li daw iż-żewġ titlielaq ma jsirux, nasib iktar hekk ħajġri jiena, li ikollna tellieqa ġewwa Imola biex nagħlqu l-istaġun fis-6 ta' Diċembru. Biex hekk ikollna kampjonat ta' 22 tellieqa, ġust għal-fin ta' aġġornament forsi. Ix-xnija hija Imola, ma jaf l-affarijiet jinbidlu. Rigward previżjoni, jiena personalment naħseb li Antonelli u Mercedes ikunu the ultimate winning combination għal kampjonati fil-fema tiegħi. Mhux se tkun straightforward għall-aħħar, imma naħseb li dik tkun il-winning combination fema tiegħi. Naħseb ejja ngħidu hekk, jekk vera mhux se joħduha, Ferrari ħajkollhom bżonn jollu l-livell tagħhom rigward konsistenza fema tiegħi. Clint. Fil-tieni part tal-kampjonat kif semma Andrew l-ewwel fejn rajna l-ewwel part tal-kampjonat kellna breaks u mbagħad ħafna tlielaq wara xulxin, ħajkonna 6 tlielaq fi żmien 7 ġimgħat. Hemmhekk ħajkun maraton enormi, stress fuq it-timijiet, magni kollox, jiġifieri ħajkun kampjonat, nofs kampjonat li jmiss fejn ħajkun hemm tlielaq li huma long straights, ħajkun hemm oħrajn li huma aktar jifavorixxu l-Ferrari forsi. Kif huma n-numri jidhru li Antonelli u il-Mercedes
huma favoriti biex joħduh. However, jekk Russell jibda jkompli jislipja, hemm ċans li l-Ferrari jitlu bħala the Constructor Championship. Jiġifieri dik għadha miftuħa wkoll fejn Antonelli jista' jirbaħ il-kampjonat għax jibqa' jingrana l qudiem. Jekk il-Ferrari jibqgħu ġejjin it-tieni u t-tielet kull darba, hemm ċans li l-gap ikomplu jgħalquha biex jagħtu salt lill-Constructor Championship li naħseb mhijiex farfetch daqshekk li qegħdin viċin, qegħdin fiċ-ċans. Minħata driver Antonelli huwa fuq ir-rocket li għandhom bħalissa naħseb hemmhekk ir-raġun ġibli. Sakemm ma jiżbaljax jew bagħti taħt pressure jew ikun hemm il-magni li bdew reliability issues u jibdew fallu. Wejn More or less tiegħek naqbel miegħek Clinton, naħseb Ferrari biex ikollhom ċans ferm aħjar, ngħidlek biex jieħdu l-kampjonat tal-kostrutturi, ħajkollhom bżonn jirbħu iktar tliela bil-mertu tagħhom, bis-saħħa tagħhom. Naħseb rebħu Spanja bis-saħħa tagħhom, iżda l-unika rebħa oħra li kellhom kienet Silverstone fejn Antonelli kellu ħsara f'ħin minnhom għax naħseb realistikament hu kienu on track jirbaħ dik it-tellieqa. Jistgħu jkun il-lok jiġu t-tieni u t-tielet inaqru iktar punti minn Mercedes, imma biex vera naħseb jagħmlu jaqtaw sew fid-distak iridu rebħiet ukoll. U naħseb ukoll il-McLaren bil-Norris u Verstappen hemmhekk ħajkunu qed jilagħbu biex il-punti jisibqu huma minflok joħodhom Russell pereżempju jew xi ħaġa ġifieri hemmhekk huma lihom iridu jiddefendu l-unur bħala McLaren u anke Verstappen bħala driver tal-ju eċċetera. U jisom qed jingħaqdu flimkien jaraw bħala alleati li naraw l-Antonelli jibqa' fuq quddiem imma Russell ngħidlek jiġi blokkat u jwaqqgħu lura. Mela, wejn fuq previżjonijiet se nilħu nitkellmu għandna 11 program ta' Formula Predictor, jiġifieri jiena u inti nilħu nagħmlu bil-previżjonijiet tagħna as we go along. Bħalissa wejn qed igawdi 3 punti vantaġġ. Voldieri mhux se nsaqsik iktar minn xilli se żommu l-vantaġġ tas-sena, imma iva jew le Mhux ħajlek x'ma nafsa għax tibgħod l-punti. le nilħaq ninsa sakemm nagħmlu recording li jmiss. Però lilek kull ma għamilna se nitlob iva jew le. Se naraw il-McLaren u l-Verstappen jirbħu xi tliela. Iva, sena kanit. Sewa wisq, mela, issa naraw se jiġri fil-11 tellieqa li ġejjin. Mela, grazzi Wayne, grazzi Andrew u grazzi Clinton tal-interventi tagħkom fil-programm tal-lejla. Grazzi wkoll l-sponsors tagħna, il-Catalan Ejabet di Barberu u Usa Sfuso ħeġġitkom biex tużaw il-servizzi ta' dawn is-sinjuri għaliex indirettament tkun qed ittejnu l-kamra sportiva tkompli tella programmi u kontenut tal-livell. Dal-programm sa mhux iktar tard minn għada filgħodu issibuh available fuq il-YouTube page tagħna. Tistgħu titlu hemm tafsu subscribe biex jekk titilfu xi programmi live għalmenu issibuhom available fuq il-YouTube channel tagħna. Issa botta u risposta il-ġimgħa d-dieħla ser ikollu bidla żgħira dan għaliex nhar il-ġimgħa jibda il-kampjonat tal-Premier, il-futbol lokali, il-Malta Premier League, u aħna nħossu li peress li hemm il-logħob it-tnejn xtaqna illi inkopru is-sitt logħbiet li se jkollna f'din l-ewwel ġurnata tal-ftuħ għal daqstant botta u risposta se jirritorna nhar it-tlieta 18 ta' wissu fid-disa se nkunu qegħdin niddiskutu l-Malta Premier League, se jirritornaw Roberto De Brincat u Joseph Magri għal programmi tal-futbol, se jkollna wkoll il-Renato Vella li issa daħal fit-tim ukoll. Renato ukoll se jkun qed jagħmel kollegamenti mill-istadium, diversi stadiums se jkollna il-logħbiet. Għandna wkoll bniedem ieħor illi daħal magħna Noel Paċ illi wkoll beħsibna wkoll indaħlu fid-diversi programmi li se jkollna. Se jkollna wkoll ir-Reels dis-sena il-programm id-bassir mhux se joħroġ bħala programm imma se nqasmu f'diversi
reels separati fejn se nkun qed nagħtu prevenzjonijiet tagħna għal logħbiet ta' tmiem il-ġimgħa u issa l-ħerġa jibda l-futbol. Nhar il-ħamis se jkollna l-Renato Vella li ħintroduċi l-ewwel ġurnata tal-Malta Premier League. Is-Sibt Roberto De Brincat se jkun qed jgħidilna il-kummenti tiegħu fuq il-logħba Arsenal Manchester City tal-Community Shield. Ovvjament, jiena li jista' tarawni nhar il-ġimgħa biċ-ċentinarju ta' qali fejn qed nagħmel ukoll rapporti ta' tmiem l-ewwel żewġ logħbiet li se jkollna mill-Malta Premier League, Brizabuġa Florjana u Marsa Xlok Balzan. Botta u risposta jirritorna it-tlieta 18 ta' Awwissu fid-9 sakemm nerġgħu niltaqgħu dakinhar. Jiena Antonello Bela ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.